Minkejja li l-Prim Ministru Joseph Muscat qiegħed jitkellem dwar kompromess, sissa għadu ma tkellimx mal-kap tal-Oppożizzjoni dwar dan. Għal dan it-tnejn filgħaxija l-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil li kien mistieden fil-programm Newsfeed fuq Net Television fejn fost diversi temi u tkellem dwar l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Ma kellimniex b'kompromess, U safejn jibħalek kompromess nifhem illi il-Prim Ministru jiddiskuti miegħi biex insibu kompromess. U d-diskussjoni ma saritx. Le, ma saritx. Simon Busuttil qal li f'Hong Kong il-Gvern Ċiniż qed jindaħal dwar min għandu jikkontesta l-elezzjoni. F'Malta il-Gvern qed jagħmel armi hekk għax irid ineħħi l-elezzjonijiet. F'Hong Kong li qed jiġri huwa li l-Gvern Ċiniż irid jindaħal f'min jistgħu jivvutaw għalih in-nies f'Hong Kong, jiġifieri l-għażla tal-kandidati. Hawn Malta għandna sitwazzjoni fejn il-Gvern saħansitra jrid ineħħi l-elezzjoni. Mhux talli ġifieri jiddeċidi hu min għandu joħroġ għall-elezzjoni, talli ineħħi l-elezzjoni, ma jkunx hemm elezzjoni. Il-Gvern daħak f'wiċċ iż-żgħażagħ ta' 16-il sena li l-ewwel tom id-dritt tal-vot iżda mbagħad neħħielhom l-elezzjoni. Pompa kbira, b'kampanja kbira, b'ħafna flus, ta' propaganda, il-Gvern għadda liġi illi jagħti id-dritt tal-vot għall-ewwel darba lil min jalaq 16-il sena. Qabilna magħha. Is-sekondajnija fil-Parlament, ivvutajna aħna wkoll għalija fil-Parlament. U mbagħad neħħilhom l-elezzjoni. Tom il-vot u neħħilhom l-elezzjoni. Daħq fil-wiċċ. Simon Busuttil qal li qatt ma jista' jċiedi l-prinċipji tiegħu favur id-demokrazija. Aħna votajna, Norman, favur 90% tal-liġijiet li għaddew sissa minn dan il-gvern. 90% ta' kważi dejjem ivvutajna favur. Imma jekk xi ħaġa bħal din tal-elezzjonijiet tmur kontra dak li nemmnu fih, kontra l-prinċipji bażiċi tad-demokrazija, id-dritt tiegħek li tivvota, id-dritt tiegħek li titkellem bil-vot tiegħek. Dik xi ngħidulu okej. Dwar il-messaġġ li għadda fil-Kunsill Ġenerali, Simon Busuttil għalhekk. Għalkemm forsi inti minn barra mhux neċessarjament tara x-xogħol li qed isir hawn ġew qed isir ħafna u ħafna xogħol. Il-frott tiegħu taraħ meta jasal, sakemm jasal il-frott inti ma tarax il-frott ta' tikber, imma x-xogħol qiegħed isir. Waqt il-laqgħa tal-Kumitat Eżekuttiv nhar il-ġimgħa filgħaxija, il-Partit Nazzjonalista approva l-ewwel grupp ta' kandidati ġodda l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Dawn il-kandidati, total ta' 30, se jkunu qed jikkontestaw l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali mal-Partit Nazzjonalista l-ewwel darba u qatt ma kkontestaw l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali mal-Partit Nazzjonalista f'dik il-lokalità partikolari. Aktar minn nofs dawn il-kandidati għandhom anqas minn 40 sena.